xax importani bl-Ingliż kelmek il-waiter u meta tkun se tikser. Tixjelu l-indicator? Mhux għax importani. Inti tħossok irrabjat. Kull meta ssib it-traffiku maħnu u ġamjat. Mhux għax importuni. Intemmina din tal-mina. Namlu mħaċra għal tabillumi. Li dawn qed jitmejlu bina. Mhux għax importani. Oħt l-elf il-mistoqsija. Xiddisa u l-ofsu ħamsa. Nar ta' ħamis flaxija.